Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech reġa' konferma li ma tafx fejn qiegħed miegħu u li ma jmexxix lill-Partit Nazzjonalista. Għal dan il-Partit Laburista fi stqarrija b'reazzjoni għad-dikjarazzjoni ta' Bernard Grech il ħadd filgħodu f'intervista li kellu fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista. Hawnhekk Bernard Grech għamilha ċara li l-Partit Nazzjonalista mhux se jkun qed jappoġġja n-nomina tal-Gvern tal-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi għal kariga ta' Kummissarju għal ħarsien tal-istandards għall-ħajja pubblika. Maħniex qegħdin le nibbekkjaw il-ħatra ta' min qiegħed jinsisti Robert Abela li jpoġġi bħala Standards Commissioner. B'din id-dikjarazzjoni Bernard Grech ikkonferma b'mod ċar dak li jindika l-Partit Nazzjonalista fi stqarrija l-erba' flaxija, stqarrija li skont il-Partit Laburista turi kif il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech mar lura minn kliemu wara li anke kien imġiel mill-ewlenin tal-establishment wara laqgħa tal-grupp parlamentari li jagħmel dan hekk kif fid-diskussjonijiet dwar in-nomina tal-Imħallef Emeritu Joseph Zammit Mekkien għal kariga ta' Ombudsman u dik tal-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi bħala Kummissarju għall-Standards, il-kap tal-Oppożizzjoni kien qabel mal-proposta tal-Prim Ministru li l-eks Prim Imħallef Joseph Azzopardi ikun nominat għal din il-kariga kostituzzjonali. Il-Partit Nazzjonalista u l-kap Bernard Grech baqgħu ma taw l-ebda raġuni għaliex in-nomina ta' eks imħallef hija aċċettabbli u dik ta' eks Prim Imħallef ieħor le. Dan minkejja li l-istess Prim Imħallef Emeritu kien maħtur ġudikant fi żmien Gvern Nazzjonalista. L-erba' filgħodu qabel il-Partit Nazzjonalista ddikjara l-pożizzjoni opportunistika tiegħu, il-Prim Ministru kien diġà tkellem b'mod ċar dwar dan is-suġġett. Attent ħafna li ma rressaqx il quddiem ismijiet li jistgħu jkunu kontroversjali jew diffiċli għall-Oppożizzjoni biex taċċetta. Propju biex b'ebda mod din in-naħa ma tiġi akkużata illi b'xi mod qed timponi r-rida tagħha. Però fid-dawl ta' dan l-impass issa li għandek oppożizzjoni li filli tgħidlek taqbel u filli jkun hemm ir-ripensamenti, allura jekk se nibqgħu f'dan l-istat mhux aċċettabbli li dawn il-karigi jibqgħu battala u jekk mhux se nilħqu qbil fuq il-kariga, partikolarment qed nitkellem fuq il-kariga ta' Kummissarju għal ħarsien tal-Standards għax hemmhekk huwa permissibbli illi ndaħlu an anti-deadlock mechanism, jekk se nibqgħu imwaħħlin għal ebda raġuni valida f'dan l-impass, allura il-naħa tal-Gvern tkun lesta li tikkunsidra wkoll li ddaħħal an anti-deadlock mechanism biex din il-ħatra tkun tista' eventwalment imtela'.